Ġie inawgurat proġett ta' restawr fuq żewġ pitturi li jinsabu fil-Bażilika tal-Viżitazzjoni tal-Verġni Marija fl-Arb Fawdex. Ix-xogħol ta' restawr jammonta għal 40,000 euro, kofinanzjament ta' 80% minn fondi Ewropej u ġie inawgurat mill-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri u mis-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet. Għal dan il-proġett jikkontribwixxew ukoll il-parruċċani. Permezz ta' dan ir-restawr tnadda fil-kwadru tal-artal mill-artist Portugiż tas-seklu 17 Emanuel Pereira flimkien mal-gwarniċ li tinsab fih il-pittura. Tnaddaf ukoll il-kwadru tal-artal attribwit lill-iskola ta' Mattia Preti. Iż-żewġ pitturi kienu esposti għal livelli għoljin ta' elementi u ġew fi stat ta' deterjorament. Dwar is-sinifikat ta' dawn il-pitturi spjega aktar fid-dettall l-Arċiprid Dun Trever Sultana. Hekk żgur illi il-komunità parrokjali l-ewwel qabel kollox ser tgawdi minn dan ir-restawr u biex bekk il-ġenerazzjonijiet ta' warajna wkoll jibqgħu igawdu dawn l-opri artistiċi li għandna, li mhumiex biss opri artistiċi, imma huma wkoll opri li inislu u jżidu id-devozzjoni lejn Omna l-Verġni Marija. Dan ir-restawr huwa parti minn sensiela ta' proġetti oħra li saru b'fondi Ewropej.